Inselmilkom illum suġġett interessanti ħafna, smajna b'ħafna inċidenti fuq il-post tax-xogħol, perikli fil-postijiet tal-kostruzzjoni, binjiet li jkunu fil-periklu, ma llum qed issir ħafna iktar prekawzjoni u iktar xogħol li qiegħed isiru. Miegħi għandi lill-kap eżekuttiv tal-Awtorità tas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol it-tabiba Josiane Kutajjar illi ilha taħdem ħafna u fil-fatt qed naraw ħafna aktar xogħol li qiegħed isir fosthom kien tnieda wkoll in-numru 138 f'każ li jkun hemm persuni li qed iħossu li qegħdin fil-periklu u servizz li qed ikun hemm ukoll nies li jċemplu meta jkunu qed jibżgħu li l-binja tagħhom qiegħda f'periklu għall-inqas illum hemm fejn iċċempel. Dr. Kutajjar, grazzi. Naf kemm għandek aġenda mimlija daqs bajda, ma thank you illi grazzi li tajtni ftit mill-ħin. Illum bdejt tgħidli kemm hemm spetturi tagħkom tal-Awtorità tas-Saħħa fuq il-post tax-xogħol. Għandkom 36 mhux vera. Jien niftakar meta kont nistaqsija dil-mistoqsija kienu jgħiduli bejn 4 u 5. L-ewwel grazzi tal-istednina u l-opportunità li aħna inwasslu l-informazzjoni lill pubbliku ġenerali għaliex inħossu li l-pubbliku huwa partner magħna biex aħna dejjem noħolqu iżjed għarfien fuq is-suġġett. Iva, ara l-ewwel ħaġa tittifhem li spettur tas-saħħa u s-sigurtà irrid jagħmel ċerta ammont ta' training, mhux training jiġifieri ta' ftit xhur, dana bażikament l-inqas academic degree li għandu bżonn huwa postgraduate diploma. U mbagħad hemm id-degree u hemm il-masters, jiġifieri l-ispetturi ma tfaqqashomx tagħmel kol u jidħlu minn barra u intuhom ftit training u daqshekk, anzi jridu jkunu mħarġin fuq livell akademiku terzjarju. Allura mhux ħassib kemm trid titisek trawwem in-nies, tipprova wkoll tħeġġiġhom li jitlu għall-korsijiet u waħda mill-inizjattivi li ħadna dawn l-aħħar 18-24 xahar kienet appuntu waħda li aħna nkomplu inħajru żgħażagħ u anke adulti li jieħdu dawn il-korsijiet. Issa, spjega li ftitek jogħġbok, Dr. Kutajjar, spettur meta jintbagħat f'ximkien biex jiċċekkja l-affarijiet tas-saħħa u s-sigurtà, il-proprjetarji jkunu avżati minn qabel jew inkella jmorru għall-arrieda? Le, anzi aħna nibbażaw ħafna mill-ħidma tagħna fuq dik li ngħidula spot check, ġifieri inti ma tkunx taf, aħna niġu u naraw jekk intix qed tkun compliant mal dak li qed tgħidlek il-liġijiet. Però mhux hekk biss, hemm lok ukoll fejn inti tagħmel appuntament u tara li min jimpjega qiegħed hemm għax hemm ukoll l-element fejn inti xi kultant il dak li jkun trid tżidu l-kompetenzi, tieħi l-pariri, is-sitwazzjoni forsi ma tkunx daqshekk straightforward, ġifieri ikun hemm lok fejn wieħed jagħmel jiprenota appuntament biex ikun hemm l-imsieħba kollha ta' dak il-post tax-xogħol preżenti ħalli ssir diskussjoni. Fil-fatt ħafna drabi aħna nibdew l-ewwel spezzjoni spot check, immorru u naraw x'hemm u m'hemmx. U mbagħad il-follow-ups għax aħna mbagħad nerġgħu nagħmlu dak it-tip ta' follow-up, naraw li jkun hemm kulħadd involut biex jekk aħna tajna xi ordnijiet biex jitjiebu l-affarijiet, biex wieħed forsi jerġa' ilaħħam naqra risk assessment jew idaħħal xi kontrolli u miżuri ta' sikurezza aħjar, naraw li fit-tieni laqgħa jew konsegwentament wieħed jgħidilna kif implementa x'ma sarx u ma sarx u jew nagħlqu l-każ jew nerġgħu ngħidulhom isma' aħna nerġgħu niġu għax forsi dil ħaġa tittaġa timprovja. So iwa, nibdew ħafna drabi bi spot check u mbagħad inkomplu b'dik iċ-ċerta follow-up li jkun hemm diskussjoni kollaborattiva fih. L-iktar settur naħseb li inkwitakom u fejn rajtek inti flimkien mal-Awtorità tal-BCA, meta sfortunatament waqgħu binjiet, il-kostruzzjoni tinkwitakom ħafna u naf li fid-diversi inċidenti rajtkom it-tnejn qegħdin tikkooperaw flimkien. U meta konna qed nitkellmu Dr. Kutajjar għadt li fil-kostruzzjoni biss hemm 30,000 ħaddiem, ġifieri hemm ħafna fuq xiex tinkwieta. Illum
fuq xi qed tafsu l-aktar biex serħu s-saħħa u s-sigurtà. Naf li f'kull każ tidħol inti wkoll anke meta kien hemm is-sitwazzjoni tal-maltempa ta' ħeri, dħalt ukoll u rajtek fit-tim multidisciplinarju li kien hemm bejn diversi awtoritajiet. Kien hemm titjib? Iva, ara, il-kostruzzjoni mhux Malta biss, mad-dinja kollha hija kkunsidrata bħala settur ta' riskju għoli. Ġifieri minnha nnifisha intrinsikament tpoġġi riski għoljin, il-ħajts il-waqgħat mill-għoli, ġifieri hemm makkinarju goff li wieħed ikun qed. Ġifieri minnha nnifisha intrinsikament hija high risk. U ovvjament daw l-aħħar ukoll snin tajnija priorità. Fil-fatt fuq siti ta' kostruzzjoni zidna l-ammont ta' spetturi, zidna l-operat tagħna, zidna l-ispezzjonijiet li nagħmlu u rrid ngħid ukoll li matul is-sena 2025 għalaqna billi rajna li f'dawn is-siti il-compliance ġifieri li wieħed jaġixxi u jirregola mar-responsabilità tiegħu żdied ħafna, ġifieri ħafna mis-siti 75% mis-siti ikunu skont ir-regola. Imma l-aċċidenti sfortunatament jibqgħu u il-fatalitijiet ukoll jiġru. Mhux Malta biss iridu ngħiduha. Improvements però kien hemm. Però wieħed ukoll dis-sena wkoll permezz ta' riċerka rajna setturi oħra fejn irridu nintervjenu iżjed. Fosthom pereżempju fit-trasport. Sa dil-ġimgħa stess kien hemm inċident fejn żewġ uffiċjali ta' trasport ovvjament spiċċaw l-isptar. Jekk naraw anka fuq livell iktar inqas riskjuż, kwalinkwa post tax-xogħol iġib miegħu ċertu riski u sfortunatament l-inkwiet l-iktar li jiena nħoss inkwetat anke forsi jiena tabiba hija fejn ir-riskju mhux mill-ewwel itik riżultat imma jkun qed ipoġġilek saħħtek f'ċerta sitwazzjoni li biż-żmien u bis-snin joħroġlok xi mard. Ħanati eżempju żgħir, mela inti ktaqa' anke minn tarġa u waġġajt, dak il-ħin qajma taf li waġġajt mort l-isptar u ħadd il-kura. Imma jekk inti ta' kuljum qed tkun f'post tax-xogħol fejn qed tuża kimika u qed kull darba tieħu nnifs u din il-kimika qed tidħol fil-pulmin tiegħek, wara sena tnejn tlieta taf toħroġlok l-ażma, taf tagħmillek ħsara fil-pulmin tiegħek li mhux se tarġa' ġiba lura. Hemm anke eżempju oħra iżgħar, pereżempju it-tatwist. It-tatwist jużaw magna żgħira li tivvibrate jekk tagħmel dak il-ħoss li inti meta tkun qed tuża b'ċerta rata ta' vibration speed u f'ċerta hours f'ġurnata tagħmellek ħsara fiċ-ċirkolazzjoni ta' idek u anke fin-nervituri ta' idek. Forsi l-ewwel sena tnejn tmur id-dar tistrieħ la dat tgħid all right, m'għandix problema. Imma wara xi snin tant ikun saru damage li n-nervitur jaf ma tarġax iġibu lura u tibqa' b'ċerta diżabilità anke fl-użu ta' dik lied. U għaliex qed ngħid hekk, għaliex kulħadd aħna li naħdmu inqattaw snin kbar u hours twal fuq il-post tax-xogħol. Ġifieri aħna minn 18 sa 65 qegħdin naħdmu. Imma once li nifqu naħdmu ma rridux li mbagħad inkunu f'sitwazzjoni li saħħitna tant saret il-ħsara li ma nistgħux ingawdu dik il-fażi ġdida ta' ħajja. Dr. Kutat, tista' tiġi evitata moħħi qed jiġu pereżempju l-barbira u l-istilisti tax-xar li ħafna minnhom jispiċċaw jew isofru minn ġieħflon jew fid-dar minħabba li waqfin. Ma tista' tiġi evitata din? Iva, tista' tiġi evitata għaliex kif qedtlek dan settur huwa settur li jaqa' taħt xjenza studjata. Mela kif nistudjaw u kif nafu x'inhuma r-riski tal-barbir tal-hairdresser għandu r-riskju tal-posture. Il-muscular skeletal għandu wkoll li jinħejja l-sprays, ġifieri hemm ħafna riski oħra. Nafu wkoll x'inhuma l-miżuri li għandek tieħu biex inti tevithom. Pereżempju li inti tuża tools li huma light. Li inti tqassam il-ħin il-ġurnata mhux fuq l-istess task. Li inti jkollok dik li jgħidu recovery break, mela inti jekk inti hairdresser mhux il-ħin kollu fuq il-hair dryer imma tagħmel forsi ħin taħsel ix-xagħar,
u mbagħad iddur u tagħmel blow dry. Li inti għandek din rotation, għax meta jkollok din rotation fuq ix-xogħol, inti tkun qed tisserraħ ċertu muskoli u tħaddem oħrajn. Jilħu jistrieħu mbagħad tista' terġa' tagħmel dak it-task. Hemm ħafna u ħafna minn daw it-tip ta' miżuri żgħar li mhumiex daqshekk komplikati li wieħed inaqqas mill-ħsara li qed jagħmel fuq ġismu stess. Ġifieri mhux qed ngħidu tmurx ix-xogħol jew tibqax tagħmel dak it-tip ta' xogħol. Le, aħna ngħidulek isma' hemm daw il-miżuri jista' jkunu fil-instrument, fl-apparat li qed tuża, jista' jkunu kif tqassam il-ġurnata, fil-rotation, jista' jkunu kif inti għandek tistrieħ u tagħmel xi eżerċizzju biex issaħħaħ dawk il-miskoli. Ġifieri kif tilbes maskla, kif tilbes ingwanti, hemm miżuri żgħar. Kif inti tevita dil-ħsara li tkun qed tagħmilha ftit ftit imma dejjem qed iżżida matul is-snin tax-xogħol tiegħek biex intu tikber fl-età, ma tkunx qed issirlek daqshekk ħsara f'saħħtek li mbagħad timpedik mill-kwalità ta' ħajja li jrid ikollok apparti x-xogħol, għax aħna mhux xogħol biss għandna ħajjitna x'ngħixu, l-familji x'ngħixu, għandna x'ingawdu anke wara 65 u noħorġu bil-pensjoni, għalija dik hija fażi ġdida li rridu ngawduha, ma rridux li meta naslu għal dik l-età tant errejna l-ġisimna li aħna ma stawx ingawduha. Interessanti ferm, Dr. Kutajer, ħanajdlek ħajkollna intemmu din il-parti, però inwedek il-li sena jkolli nerġa' nistiednek għaliex aqqas bdejt bħala mistoqsijiet ta' tfadalli ħafna iktar fosthom kont qed issemmili l-effett psikoloġiku li jista' jħalli diversi postijiet tax-xogħol ħafna minn naqqas inkunu qed nirrealizzaw il-ħsara li tkun qed issir imma suġġett għal darb'oħra li nistgħu nesploraw. Dr. Kutajer, inti u t-tim tiegħek nirringrazzjak tal-ħidma tagħkom, naf kemm taħdem, grazzi immens u għalli jmiss mela għal appuntamenti ieħor ma' dan il-programm. Grazzi li kont magħna. Dik kienet Dr. Josiane Kutajer, it-tabiba Kutajer, il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Grazzi li segwejtuna.